Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Dan l-aħħar qed ninnota tibdil fl-attitudni ta' ommi. Saret aktar kalma u m'għadix issemmi sintomi relatati mal-menopawża, però qed issemmi uġigħ fl-għadam. Dawn huwa normali għal mara li għaddiet mill-menopawża? Nafu li wara l-menopawża l-għadam jibda jiħfief. Jiġifieri qed nitilfu l-kalsjum minn ġol ġisem. U l-għadam jiġi jisu ngħidulu brittle, mela iktar jinkiser mal-ajr. Mela f'każi estremi nafu li pereżempju jista' il-mara l-irkiekel tas-sinsla tad-dar jistgħu jitfarku. Allura dak jirriżulta mbagħad illi n-nervituri ħajjiġu mafġin, għal dak jirriżulta f'ħafna uġigħ. Però qed jittama li ma niġux dik l-estremità. Għaliex illum il-ġurnata bil-kura, hemm kura l-kollox, aħna nirrikmandaw ħafna kemm li wieħed jagħmel l-eżerċizzju fiżiku regolari, kif ukoll dieta li tinkludi ħafna prodotti li fihom il-kalċjum bħal ħut u bħal ħalib u prodotti ġejjin mill-ħalib, eżerċizzju fiżiku u anke ftit xemx jew inkella xi supplements tal-vitamin D għaliex dawn jgħinu il-ġisem biex jassorbi il-kalsjum. Il-mara tkun dikjarata li għaddiet mill-menopawża wara li tagħmel sena mingħajr ma jkollha period wieħed. Apparti hekk però, il-mara kif tista' tikkonferma li għaddiet mill-menopawża? Mela ta' min ngħidu illi il-menopawża mhux fillet jiġik il-periodu filli jieqaf, f'ħafna nies jagħmel snin jilab il-period, pereżempju, sakemm fl-aħħar jieqaf, u mbagħad nagħmlu d-dijanjosi tal-menopawża wara li tkun ilek ma tara period sena. Ħafna nies idumu sa snin għaddejjin bil-periods. Issa nistgħu nagħmlu test tad-demm li ngħidulu l-FSH, follicle stimulating hormone, u l-LH, luteinizing hormone. Jekk ikunu għoljin, daw jindikaw li wieħed qiegħed fil-menopawża. Mbagħad tista' tissir xi terapija skont il-każ u skont is-sintomi. Diġà semmejna li jistgħu jiżdiedu problemi fl-għadam wara l-menopawża. X'inhuma l-kundizzjonijiet l-oħra li jista' jkun li wieħed jarhom jitfaċċaw aktar b'mod komuni wara l-menopawża? Mela aħna dejjem ngħidu illi fil-fatt fl-antik kienu jgħidu li l-period huwa s-saħħa tal-mara. Il-xjuħ ħanajdu tal-antik. Huwa minnu għaliex għandna nafu li jekk taqbad pereżempju nisa ta' ngħidu bejn l-40 u l-45 sena u l-irġiel tal-istess età ħassib ħafna inqas nisa li tikollhom problemi fil-qalb compared mal-irġiel. Imma once li taqbeż imbagħad il-50 u l-nisa ddew mill-menopawża, mela ħassib li n-nisa ħajjiġu daqs l-irġiel f'rigward ta' attakki tal-anġina, attakki tal-qalb u puplesija. Ukoll nafu li tiżdied il-pressjoni u jista' jiżdied il-kolesterol. Over and above nafu li il-famuża middle age spread fejn il-mara li tkun irnexxiela żomm il-figura ħanajtek u l-peace ideali sa dak iż-żmien f'daqqa waħda tajlek issa ma nistax, qed nikol l-istess, qed nagħmel l-istess exercise u xort qed nieħxin. U mbagħad il-ħxuna iġġib magħha il-problemi kif qed ngħidu ta' zokkor u pressjoni, artrite u dal-affarijiet oħrajn. Il-fatt li mara għaddiet mill-menopawża ma jfissirx li ħajjitha issa spiċċat. Xorta waħda trid tibqa' tagħti każ saħħitha
u tagħmel visti b'mod regolari. Huwa importanti li l-mara wara l-menopawża tibqa' tagħmel check-ups regolari. Fost iċ-check-ups li għandhom isiru huwa kemm il-test ġenerali li għandu jsir għand it-tabib tal-familja, fejn ninkludu pereżempju il-kolesterol, testijiet tat-sokkor u check-up tal-pressjoni, għaliex nafu li dawn il-problemi komuni ħafna u jiżdiedu wara l-menopawża. Peress li wieħed iżid il-pis ukoll għandu jiċċekkja t-tajroid għax spiss se tinsibu problemi fit-tajroid ukoll li bil-kura jistgħu jitranġaw. Apparti minn general check-up, kolesterol dal-affarijiet, wieħed għandu jagħmel il-mammogram kull 3 snin jew iktar frekwentament, għandu jsir ukoll forsi il-bone density fejn nagħmlu t-test għas-saħħa tal-għadam biex nidentifikaw dawk in-nisa li jkollhom bżonn kura speċifika. L-smear test u l-general gynae check-up ħanajdu hekk għandu jibqa' jsir sal-età ta' pereżempju 64 sena, kif ukoll importanti wkoll li jsir l-ultrasound biex niċċekkjaw l-ovaries imħabba li ta' dik l-età tiżdied ir-riskju tal-kanser tal-għenieqed tal-bajt. Tikka aktar dwar saħtek. Li wieħed isuq meta jkun binas jew għajjin ħafna, iġor miegħu l-istess riski bħal meta persuna ssuq taħt l-effett tal-alkoħol. Studju li sar fl-Istati Uniti jgħid li kwart tas-sewwieqa jammettu li ħafna drabi jsuqu meta jkunu għajjenin ħafna, jew wara ġurnata twila ta' xogħol, jew inkellax ma jkunux straħu kemm suppost. Kif tinduna li xufier huwa għajjien? Tinduna meta l-persuna tibda tittewweb ħafna u torok għajnejha, kif ukoll meta tibda tagħmel ħafna żbalji waqt is-sewqan. Mela jekk tkun ser issuq fit-tul, hu ħsieb li torqod madwar 7 sigħat il-lejl ta' qabel, tevita tivvjaġġa mal-lejl, tikolx ikel li jtaqqal l-istonku, tieħux mediċini li jistgħu jraqduk u tivvjaġġax waħdek. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.